Il-lejla tajba ħbib tiegħi u ninsab preċiżament live il-lejla sabiex nagħti r-reazzjonijiet tiegħi dwar id-derbi della Mole li ġol-Allianz Stadium il-Juventus elbu lil Torino bl-iskor ta' 4-2 il-bieraħ fil-għaxija. Qabel nibda l-analiżi tiegħi tal-logħba nixtieq nfakkarkom illi min jixtieq jgħaddi xi kummenti jista' jagħmel dan bil-qalb kollha u nipprova dejjem ikun possibbli li nwieġibkom. Il-logħba tal-bieraħ qabel anke nidħol fid-dettall fiha naħseb li kienet pubbliċità pożittiva għall futbol Taljan, kienet logħba li għas-support neutru 4-2 kienet brillanti. Juventus li sabu ruhom darbtejn minn taħt fl-ewwel taqsima, darbtejn ġabu drom biex huma fit-tieni taqsima rebħu kif qed ngħid bl-iskor ta' 4-2. Goals illi ġew minn Cuadrado, Danilo, Bremer u Rabiot. Kienet logħba li fl-ewwel taqsima veru għas-support neutru kienet sabiħa ma għal-menu Juventus ma tantx kienet għax illi naħseb kien hemm f'xi ftit ta' skonċentrazzjoni anke l-mod kif ġew il-goals. L-ewwel gowl tat-Torino ġie wara biss ġiex minuti u kien hemm lakuna fid-difiża fis-sens illi Baranċea żamm lill-plejer tat-Torino onside u bekk il-gowl ġie validu u anke t-tieni gowl tat-Torino nazzarda ngħid illi xi ftit jew wisq Szczesny żbaljax il-ballun kien fuq l-asta tiegħu u naħseb li se jagħmel xi naqra aħjar. Ma nneħħix il-mertu ta' kemm kien sabiħ il-gowl. Jiġifieri jiena nitkellem u li hu. Juventus li l-bieraħ rajt affarijiet pożittivi li l-ewwel ħaġa fuq kollox li rritorna Pogba wara 315 jum. Ġifieri mill-aħħar assenza tiegħu. Imma wkoll illi rajt Cuadrado li huwa iktar vivaċi kif nafuh fis-solita prestazzjonijiet li kien jagħti fil-passat li sfortunatament dan l-istaġun kien xi ftit up and down kif jgħidu bl-Ingliżi. Il-fatt li skurjawlek ġiex difensuri u ġiex daqq it-taras ġieli juri lit-tim fl-opinjoni dejjem tiegħi ma jiddependix biss minn fuq players tipo Di Maria jew inkella Vlahovic jew xi attakkanti ieħor u anke rajna il-mod kemm nista' ngħid Rabiot qabad il-vizzju tal-gowl. Issa niġi iktar għal biex forsi anke nanalizza ftit il-prestazzjoni individwali ta' kull plejer fuq Szczesny ma ntieħx sebgħin minħabba dik l-issue li forsi se tagħmel aħjar fil-gowl, però bejn 6 u 6.5 nagħtihom jiġifieri żgur. Mill-lejmejn għax-xelluk tad-difiża għandek il-Danilo fl-opinjoni tiegħi ħaqqu 7.5, jiġifieri Bremer 6.5 u Alexandro minkejja intieħ 6 laħaq 300 logħba mal-Juventus u minkejja l-ewwel wieħed jingergirt għal ħafna drabi, ġifieri mhux biss dan l-istaġun imma anke dawk preċedenti għax il-prestazzjonijiet tiegħu m'għadhomx kif kienu fl-istadju inizjali meta ġie mal-Juventus. Naħseb qed jaqdi dmiru speċjalment il-bieraħ. Fil-midfield min-naħa tal-lemin għax-xelluk Cuadrado żgur ħaqqu 6.5 bieraħ waħda kif qed ngħid waħda mill-aħjar logħbiet. Fagioli wera kemm huwa bniedem li
aktar minn bniedem huwa plejer li qiegħed jagħti dik xi ħaġa speċjalment meta ta' dak il-cross lil Vlahovic imbagħad eventwalment kien ħabatlu minn Duda. Barrenechea wkoll ħaqqu sitta forsi huwa d-debut tiegħu, Barrenechea huwa plejer tan-Next Gen, ġieli Juventus Under 23 huwa Arġentin. Kien id-debutta f'Novembru li għadda fis-Serja biss però l-biegħa kienet l-ewwel logħba tiegħu mill-bidu forsi se tagħmel xi affarijiet aħjar, però qatt ma sab ruħu barra minn postu fil-pożizzjoni tiegħu ħaqqu sitta, Rabiot 6.5 u bla dubju ħanejt kelma jew kemmtejn dwar Kostic. Kostic illi kien hemm żmien li jiena forsi taraf xi kliem negattiv fuqu, imma kull ma jmur dal-plejer il-Juventus għandhom bżonnu daqs il-ħobs li njeklu lil ma ninxorbu bħala bnedmin kuljum. U raġuni li qed ngħid hekk għax minn saqajh fuq ix-xelluk qed jiġu ammont kbir ta' assist. Diġà tal-bieraħ huwa s-7 assist tal-istaġun li ipoġġih fit-tielet post tal-klassifika. Qoblu biss hemm Milinkovic-Savic u Gvarashvili tan-Napoli. Nota stunata l-bieraħ li stennejt iktar minnu sa forsi għax qed nippretendu sa kull logħba li ħajkun dejjem fl-istess forma huwa Di Maria li fl-opinjoni tiegħi 5.5 u Vlahovic intih 6. Allegri intih 7, issa mbagħad mir-reserves għandek il-Chiesa ħaqqu 7.5 li sostitwixxa lil Di Maria. De Sciglio 6 li sostitwixxa l-Quadrado, lejn l-aħħar daħal Bonucci imma ftit kien baħin u Pogba ħaqqu 6 sa huwa ma nibdewx inkunu euforiċi għax daħal Pogba fis-sens da plejer issa jrid jibda jintegra gradwalment bil-ħin biex ma jerġgħux ikun hemm injuries, però nazzarda ngħid li wara l-bieraħ neqpa' ngħid kemm kwalunkwe derbi anka jekk forsi Torino mhumiex għall-altezza tal-Juventus issa tgħidu li t-tnejn qegħdin f'nofs klassifika ma titara s-sitwazzjoni tal-Juventus għalfejn qegħdin ftit iktar fuq minn nofs klassifika. Minkejja imma il-differenza li hemm bejn il-ġixtimijiet imma fil-ġurnata dawn iqumulek għall-okkażjoni u l-bieraħ kien eżempju ċar. Jiġifieri dika kienet ir-reazzjoni tiegħi dwar il-logħba tal-bieraħ. Issa li rrid ngħid il-bieraħ il-Juventus resqu l-appell tagħhom quddiem il-Koni minħabba il-famużi 15-il punt li ġew imnaqsa li għandi kif anke naċċenna xi ftit għalihom ftit tas-sekondi ilu. Issa di m'hemmx data definittiva imma hemm ċans li dan jinstema' lejn l-aħħar ta' Marzu l-bidu ta' April, ġifieri mbagħad għall-ħabta tal-bidu ta' April ikonna il-sentenza definittiva dwar dan il-każ tal-plusvalenze. Issa l-logħba li jmiss tal-Juventus mhijiex logħba faċli, hija logħba ma' Roma illi kif jgħidu t-Taljani sabu l-bestjanjera tagħhom f'dan l-istaġun fil-Cremonese wara li qalawhom fil-Koppa Italja, it-tim li jinsab jieħtar klassifika l-bieraħ tom l-ewwel telfa fost polemika sħiħa ta' Mourinho li ġie sospiż ġie xlobiet. Ħatkun logħba fi-Stadju Olimpiku ta' Ruma, mhux ta' Torino, jiġifieri, u ħatkun il-ħadd filgħaxija. Jiena qabel nagħlaq nixtieq infakkarkom illi min jixtieq jisma' repetizzjoni ta' dan il-video blog tal-lejla fis-sigħat li ġejjin se jkun fuq YouTube u nfakkarkom illi għamlu użu kemm jista' jkun mill-YouTube channel tagħkom fejn hemmhekk issibu l-kontenut kollu tal-programmi kollha kemm ta' din l-istaġun anke ta' sninimoddija. U l-iktar ħaġa importanti hija issa nfakkarkom illi l-appuntament tal-ħamis filgħaxija, il-programm
bottaw risposta mal-editur Antonella Obera fejn fih jiddiskuti il-bidu tal-istaġun tal-Formula 1 nafu kemm hawn Maltin li jħobbu dan l-isport u nħeġġitkom iktar li tisimgħuh għax wieħed mill-mistednin huwa ħadd Pier Vella li kif ħafna minnkom żgur jafu huwa ġurnalist akkreditat mill-FIA. Jiena sa dan it-tant minn naħa tiegħi m'għandi xejn żejt iktar. Forza Juve, Torino Bianconera, ġifieri. Inutli l-maġġoranza ta' Torin hija Granata bħala popolazzjoni ta' nies, imma d-dominju huwa Juventin xorta, ġifieri. U jiena nibqa' nirrispetta l-Grande Torino għax dak it-tim li huwa invincibbli, imma il-Cairo żgur il-Grande Torino li dejjem rid jibni qatt ma rajnihom, jiġifieri m'għandihomx tort lilhom illi jkunu xi ftit jew diżappuntati jew diżillużi, għid l-imkelma waħda minnhom li trid. Imma apparti ċajt, dak hu l-isport jiġifieri, il-lejla nitħaq imma meta konna minn taħt ma tantx tħaqt jiġifieri assolutament għax qed telfahom ma daw żgur illi ma tantx ħadd inżel għasel. Imma insomma, għaddiet u forza Juve u fejn u alla fejn saħħiet.